dioċeżana, laqgħa annwali li fiha wisqfijiet il-kleru ir-reliġjużi u l-lajċi flimkien se nfasslu l-ħidma għat 3 snin li ġejjin bit-tema Il-Knisja f'Malta llum. Komunjoni, parteċipazzjoni, missjoni. Inħeġġukom takkumpanjaw dan il-proċess bit-talb tagħkom. L-għodwa tajba. Nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Qed niċċelebraw illum it-tifkira ta' Santa Elisabetta tal-Ungerija, illi kienet żagħżugħa, iżżewġet, kienet it-tifla tar-re tal-Ungerija, kellha 3 tfal, mbagħad baqgħet magħrufa għal-ħidma tagħha mal-foqra, ħidma ta' karità, issieħbet ukoll iktar tard mal-Ordni Sekolari Franċeskan u llum hija anke patruna ta' dan l-ordni, kif ukoll hija mudell importanti ħafna ta' żagħżugħa li ddedikat ħajjitha biex tgħin lil dawk l-aktar fil-bżonn. Permezz ukoll ta' ħajja ta' penitenza, ta' sagrifiċċju, ta' għaqda sħiħa ma' Kristu li tara lil Kristu fil-foqra u f'dawk li huma fil-bżonn. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa ħuti narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla inti tajt il-Santa Elisabetta tal-Ungerija il-grazzja li taraf u tweġġaħ lil Kristu fil-foqra. Bit-talb tagħha mel inħobbu b'imħabba kbira lil foqra u l-imġarba u naqduhom minn qalbna bla għeda. Bibnik Ġesu Kristu Sidna li għallhom jekk jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ktieb tal-Makkabin. F'dak iż-żmien ħareġ għerq mill-ar Antioku Epifani bin is-Sultan Antioku. Qabel ma beda jsaltan fis-sena 137 tas-saltna tal-Grigi, kien miżmum Bran Fruma. Dik il-ħabta ħarġu minn Iżrael xi nies riġennati u bdew ixewxu lil ħafna nies u jgħidulhom: ejja mmorru nagħmlu patt mal-ġentili ta' madwarna, għax kemm ilna li ksirnija magħhom laħquna ħafna ħsarat. Dan id-diskors inoġob u ndaħlu xi wħud mill-poplu u marru għand is-sultan. U danthom is-seta li jdaħħlu drawwiet tal-ġnus. Bnew ġinnażju f'Ġerusalemm skont id-drawwa tal-ġentili. Neħħew is-sinjali ta' ċirkunċiżjoni u ċaħdu il-patt qaddis. Daw jitħaltu mal-ġentili u bijaw ruħhom għal ħażen. Imbagħad is-sultan kiteb lis-saltna kollha tiegħu li l-kol kellhom jiffurmaw poplu wieħed u kull wieħed iħalli l-liġi tiegħu. Il-ġnus kollha għadu għad-digrit tas-sultan u ħafna minn Iżrael oġbithom ir-reliġjon tiegħu
u offrew is-sagrifiċċji lill-Alla tfolot u kisru jum is-sibt. Fil-15 tax-xahar ta' Kislew tas-sena 145, Antiochju talla l-idolu, profanazzjoni u ħerba fuq l-artal u hekk ukoll tella artali fl-ibliet kollha ta' Ġuda. Ħarqu l-inċens fil-bibien ta' djarhom u fil-pjazzezz. Il-kotba tal-liġi li rnexxielhom isibu għamluhom bċejjeġ u ħarquhom. Kull min kienu jsibulu xi ktieb tal-patt jew inkella kien iħares il-liġi kienu jagħtuh il-mewt bis-saħħa tad-digriet tas-sultan. Imma ħafna minn Iżrael għamlu l-qalb u websu rashom li ma jiklux ikel imniġġes u ma għażlu li jmutu basta ma jitniġġsux b'ikel ipprojbit u ma jipprofanawx il-patt qaddis u mietu. Kbira kienet il-korla fuq Iżrael. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr il-Alla. Assal minn wieġbu mulej għatini l-ħajja u jiena nħares il-kelma tiegħek. Mulej għatini l-ħajja u jiena nħares il-kelma tiegħek. Nada pal-aħħar minħabba l-ħżiena li jitilqu il-liġi tiegħek. Il-ħbula tal-ħżiena dawra mejta l-quni, imma jien ma nsejtx il-liġi tiegħek. Flimkien, mulej għatini l-ħajja u jiena nħares il-kelma tiegħek. Eħlisni mill-moħqrija tal-bniedem u nħares il-preċetti tiegħek. Orbu lejja dawk li jfittxu l-ħażen, dawk li tbedu mill-liġi tiegħek. Flimkien, mulej għatini l-ħajja u jiena nħares il-kelma tiegħek. Il-bot mill-ħżiena u s-salvazzjoni għax ma jfittxux il-kmandamenti tiegħek. Nara lil dawk li ħallewk u nistkarrahom għax ma jħarsux il-kelma tiegħek. Flimkien, mulej għatini l-ħajja u jiena nħares il-kelma tiegħek. Jiena id-dawl tad-dinja jgħid il-mulej, min jiġi warajja ikollu d-dawl tal-ħajja. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. Waqt li Ġesu kien riesa lejn Ġeriko, kien hemm wieħed għama bil-qiegħda mal-ġenb tat-triq jittallab il-karità. Dan semma l-kotra tan-nies għaddejja u beda jistaqsi x'ġara u għalulu li kien għaddej Ġesu ta' Nażaret. U qabad jgħajjat u jgħid Ġesu bin David ikollok ħnina minni. Dawk li kienu mexxin quddiem bdew iċanfruh u jsiktuh. Immu aktar is-sokta jgħajjat bin David ikollok ħnina minni. Ġesu waqaf u ordna li jresqulu quddiemu. Meta resaq staqsih xi trid nagħmillek li nara mulej wieġbu dak. U Ġesu qallu ara iva, il-fidi tiegħek salvatek. U minnu fih beda jara u baqa' miexi warah jagħti glorja lill-Alla. U l-poplu kollu li ra dan beda jfaħħar lill-Alla. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Kien riesaq lejn Ġeriko. Dawn il-kelmiet f'din il-ġraja tal-lum ifakruna fil-parabola li kien qal Ġesu fl-Evanġelju skont San Luqa fuq is-Samaritan it-tajjeb. Il għaliex hemmhekk ukoll insibu l xi ħadd illi kien sejjer lejn Ġeriko u spiċċa vittma tal-ħallelin, imbagħad kif nafu għaddew tnejn min-nies, il-qassis u l-Levita, u għaddew mill-ġenb u sejrin imma s-Samaritan li aħna nsejħulu it-tajjeb, nsejħulu hekk il għaliex waqaf u
ra x'kellu bżonn dal-bniedem u għenu biex jerġa' jieħu il-ħajja mill-ġdid. U għaw fl-istess triq lejn Ġeriko naraw il-Ġesu li jagħmel il-ġid li jieqaf jgħin lil xi ħadd li hu fil-bżonn. Ħanħarsu ftit lejn dan il-bniedem għama, lejn in-nies u lejn Ġesu. L-għonet dal-bniedem għama li kien kif smajna fl-Evanġelju mal-ġenb tat-triq jittallab il-karità. Dal-bniedem kien għaddej minn żmien diffiċli. Mhux biss ma setax jara, imma kien dipendenti fuq l-oħrajn. Kellu bżonn għajnuna biex jgħix, jittallab il-karità. Imma kien bniedem ta' fidi. Fil-fatt kif sema fuq Ġesu, mal-ewwel beda jgħajjad. Ġesu bin David ikollok nina minni. U kien bniedem ta' rieda soda, ta' determinazzjoni. Fil-fatt beda jgħajjad u kif in-nies dew iċanfruh jsiktuh, l-Evanġelju jgħid aktar beda jgħajjad għax hu ried lil Ġesu biex jgħinu. Kellu il-fidi msieħba ma' din id-determinazzjoni qawwija li jasal għand Ġesu u li Ġesu se jfejqu. Fil-fatt Ġesu nnifsu jgħidlu fl-aħħar il-fidi tiegħek salvatek. Ħanħarsu ftit lejn in-nies. Dan il-folla, il-kotra ta' nies li kienet mixja ma' Ġesu. Imma għalihom dal-bniedem għama li kienet jittalab il-karità ma kien jiswa xejn. Mal-ġenb ta' triq kien u li kien għalihom, għalmenu għal ħafna minnhom, mal-ġenb ta' triq kienu jħalluh. Fil-fatt, flokenuh kif semaw jgħajjad, flok qalu għaw bniedem fil-bżonn ħanresquh lejn Ġesu. L-Evanġelju jgħid bdew iċanfruh u jsiktuh. Rridu li sempliċement jibqa' hemm u ma jibqgħu għaddejjin ma' Ġesu. Il-folla ta' nies kienet ta' ostaklu għal dal-bniedem biex jasal għand Ġesu. Kienet dik li tellef il-ġid flok li tgħin lill-bniedem li għandu bżonn l-għajnuna biex isib min jagħmillu l-ġid. U dana lilna jgħallimna ħafna li aħna qatt m'għandna niddependu fuq x'jaħsbu l-oħrajn biex minn hemm nieħdu x'għandna nagħmlu aħna, isu in-nies dejjem għandhom raġun, hawn min jgħid hekk. In-nies dejjem għandhom raġun, mhux veru. Dejjem hemm raġuni għaliex jaħsbu kif jaħsbu dik iva. Hemm raġuni, ma mhux għandhom raġun. Li kien għal dan nies, dan bniedem ħallaw hemm. Jittallab kien u jittallab jibqa'. Ma kellhomx raġun dan nies. Ħanħarsu lejn Ġesu li dejjem narawh jagħti attenzjoni mhux biss lil folla tan-nies bħalma kien jgħallimhom u anki jipprovdilhom fejn meħtieġ l-ikel, imma anki għal persuni individwali għax għalih kull ħajja umana hija għażiża. U fejn hemm bżonn jieqaf kif smajna hawnhekk fl-Evanġelju. Ġesu kif semgħu jgħajjad, l-Evanġelju jgħid waqaf. U x'għamel Ġesu? Flokku resaq għalih. Qal lin-nies
biex iresqulu quddiemu lil dal-bniedem. Ordna li jresqulu quddiemu. Għaliex? Biex dan nies li l-ewwel reazzjoni tagħhom kienet li jċanfru jsiktu lil dal-bniedem issa jitgħallmu li mhux hekk għandhom jagħmlu, xi ħadd fil-bżonn għandhom iresquh lejn Ġesu, mhux ikunu ostaklu biex jasal għand Ġesu. U resqulu qudiem u mbagħad hemm dak id-dialogu verament sabiħ fejn Ġesu jistaqsih xi rid, jgħidlu li nara u jgħidlu ara iva, il-fidi tiegħek salvatek. Kemm hija ġrajja sabiħa li turina dejjem il-qalb mimlija mħabba, kompassjoni, għajnuna għal dawk li huma fil-bżonn din il-qalb ta' Ġesu. U l-Evanġelju jispiċċa verament mod sabiħ illa li xjurina lil dal-bniedem illi fih jagħti glorja lil Alla u lin-nies il-poplu kollu beda jfaħħar lil Alla. Kemm hu sabiħ meta għandek dan it-tifħir lil Alla, l-glorja lil Alla, propju frott ta' dan il-miraklu sabiħ li għamil Ġesu, din il-ħajja ġdida li ta' Ġesu li dal-bniedem u hija innu ta' tifħir lil Alla. Ejjew il-mulej illum infaħruh, nagħtuh glorja, nirringrazzjawh u nitolbuh li aħna dejjem nifhmu kemm għandu qalb mimlija mħabba lejna u jagħtina mal-oħrajn qalb tixbaħ lil tiegħu. Din iċ-ċelebrazzjoni qaddisa jew inresqu it-talbiet tagħna lil Alla kumulej mal-Knisja tiegħek inna biex tkompli x'għandha l-Evanġelju tiegħek li ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fit-tifkira ta' Sant Elisabetta ta' l-Ungerija magħrufa l-ħidma tagħha ta' karità tajnuna lil fqar, nitolbuk mulej biex aħna dejjem ikonna qalb mimlija mħabba li turi ruħha mbagħad f'din il-mħabba f'attenzjoni lil dawk li huma fil-bżonn, f'għajnuna lil fqar u li l-kull minn b'xi mod jeħtieġ l-għajnuna nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta u nitolbuk għal dawk li jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għal dawk li huma mingħajr dar, mingħajr saqaf fuq rashom fejn jgħixu biex isibu l-għajnuna l-appoġġ li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għal paċi fid-dinja, għal paċi fil-pajjiżi fejn hemm il-konflitti u l-ġlied, għal dak kollha li huma vittmi tal-aggressjoni, tal-vjolenza, tal-mibeda, tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal-mejtin tagħna, speċjalment raba tagħna, li jagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem il-aħħom fiħdanek nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna għat-talb li qed nagħmlulek illum żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob il-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu
għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Il-qamu lej l-offerti tal-poplu tiegħek u għamel li aħna li qegħdin infakru l-opra ta' mħabba bla qis ta' ibnek, nitwettqu fl-imħabba tiegħek u tal-proxmu fuq l-eżempju ta' Santa Elisabetta tal-Ungerija bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej U ma'kom. miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħaj l-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewa u xieraq tas-sew mulej mis-Sir Qaddis, Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna, li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Bil-ħajja tal-aġeb tal-qaddisin tiegħek, int dejjem timla l-Knisja b'qawwa ġdida u tagħti lilna xhieda sieħa ta' mħabbtek. Int ħeġġiġna bl-eżempji sbieħ tagħhom u tilqa' talb li dejjem jagħmlulek għalina ħajseħħal kollox il-pjan tiegħek tas-salvazzjoni. Għalhekk mulej aħna wkoll ma nanġu l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u ferħ kbir intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, ismewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull dosija. Qaddes għalhekk nitolbu l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien sejnata biex mirraj ħebati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u kullu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ek ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġa' rat il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk, u miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u ttaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mi għaddej tiegħek minn ma jisħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħinna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqazza Malla Marija, ma' San Giusepp, mal-Apostli, ma' Santa Elisabetta tal-Ungerija u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif fis-sema ikta fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrinna tubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni.
اħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba ħni nagħtijek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li jintrid fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem U magħkom. miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħen jindawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Tmajtna mulej blikel li fih kolax għas-sagrament tas-salvazzjoni tagħna. Fiċ-ċokontana nitolbu t-tieba tiegħek biex insiru nixbħu Santa Elisabetta tal-Ungerija fl-imħabba tagħha ħanissieħbu magħha fil-glorja bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej U magħkom. miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru nixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-Qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu ssegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-Qudies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Nhar 20 u 21 ta' Novembru, bħala djoċeżi se ninġabru għall-Assembleja Djoċesana.
laqgħa annwali li fiha l-isqfijiet il-kleru ir-reliġjużi u l-lajċi flimkien se nfasslu l-ħidma għat 3 snin li ġejjin bit-tema Il-Knisja f'Malta llum. Komunjoni, parteċipazzjoni, missjoni. Inħeġġukom takkumpanjaw dan il-proċess bit-talb tagħkom. Nofru dan ir-Rożarju llum għal dawk li huma mingħajr dar il-homeless biex isibu l-appoġġ l-għajnuna li jeħtieġu. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talb tagħna ejna waqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidra fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar li sitna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżnata kuljum għatina llum, aħfrinna dunubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna u Ġesu offrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta sitna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżnata kuljum għatina llum, aħfrinna dunubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek,
Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simanik Marija bi grazia memlija murejmijak berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simanik Marija bi grazia memlija murejmijak berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simanik Marija bi grazia memlija murejmijak berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simanik Marija bi grazia memlija murejmijak berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simanik Marija bi grazia memlija murejmijak berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simanik Marija bi grazia memlija murejmijak berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simanik Marija bi grazia memlija murejmijak berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simanik Marija bi grazia memlija murejmijak berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-intijomna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħanna u Ġesu għafrinna dobitna ħarissa minna tal-infern u ġenera kollha win id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta sina Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Is-sirna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżnata kuljum agħtina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Simanik Marija bi grazia memlija murejmijak berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simanik Marija bi grazia memlija murejmijak berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simanik Marija bi grazia memlija murejmijak berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simanik Marija bi grazia memlija murejmijak berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simanik Marija bi grazia memlija murejmijak berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simanik Marija bi grazia memlija murejmijak berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simanik Marija bi grazia memlija murejmijak berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simanik Marija bi grazia memlija murejmijak berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simanik Marija bi grazia memlija murejmijak berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simanik Marija bi grazia memlija murejmijak berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-intijomna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħanna u Ġesu għafrinna dobitna ħarissa minna tal-infern u ġenera kollha win id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek.
Nikkonsidraw fir-reba' misteru tal-ferħ meta Sitta Marija u San Giuseppe ppreżentaw lil Ġesu fit-Tempju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżnata kuljum matina llum, aħfrinna dinubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Simanik Marija bi grazzi mimliem u lejmiek, imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Simanik Marija bi grazzi mimliem u lejmiek, imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Simanik Marija bi grazzi mimliem u lejmiek, imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Simanik Marija bi grazzi mimliem u lejmiek, imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Simanik Marija bi grazzi mimliem u lejmiek, imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Simanik Marija bi grazzi mimliem u lejmiek, imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Simanik Marija bi grazzi mimliem u lejmiek, imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Simanik Marija bi grazzi mimliem u lejmiek, imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Simanik Marija bi grazzi mimliem u lejmiek, imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Simanik Marija bi grazzi mimliem u lejmiek, imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Gloria lil Missier u lil Iben u lil Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet talina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu offrinna dobiet ħarissa minna tal-infern, u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ, meta Sitta Marija u San Giuseppe tilfu lil Ġesu wara 3 tim sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżnata kuljum matina llum, aħfrinna dinubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Simanik Marija bi grazzi mimliem u lejmiek, imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Simanik Marija bi grazzi mimliem u lejmiek, imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Simanik Marija bi grazzi mimliem u lejmiek, imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Simanik Marija bi grazzi mimliem u lejmiek, imbirkinti fost in-nisa birek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Simanik Marija bi grazzi mimliem u lejmiek, imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Simanik Marija bi grazzi mimliem u lejmiek, imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Simanik Marija bi grazzi mimliem u lejmiek, imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Simanik Marija bi grazzi mimliem u lejmiek, imbirkinti fost in-nisa
Birek jifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simarik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fosta nisan birek jifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simarik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fosta nisan birek jifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna li jisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna, u Ġesu għafrinna dubietna ħarissa minna tal-infern, u ġenera u kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa u tamatana, slima lik. Li li kienajtu għalli xaħna it-turufnati u li teva. Li li nitnidu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wit ta' dmuħ. Ija mela, avukata tana, dawar lejna daklajnin tijek tal-ħnina, urina wara dan at-turufnament li l-Ġesu frott imbirek ta' ġuftijek. U ħanina u pija ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa mis-sinna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiri satnatek ikun li tritint kif fis-sema da fl-art. Fobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrinna dinubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib izdeħlisna mid-denja. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisan birek jifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistriħu fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ħnina. Kristu ħniena. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu l-qattalbtana. Kristu il-qattalbtana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Mit-tama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Blateba. Itlob għalina. Li tissoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tissoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tissoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' rabta ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġeli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruftanna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruftanna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruftanna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Kenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddejatijek mulejana nitolbuk. Li ngawdu dejjem is-seħħa fir-ruħ u l-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazzo glorjuża Marija dejjem Verġni,
inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġu tħollalina fit-taqbida, kun int lajnuna tana kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju, irrażinu Alla nitolbuk bil-ħerqa, intlawa fost iqtajja tas-sema, itfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerru fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe Slim għalik ħarris tal-Feddej u għarus tal-Verġni Marija, li l Alla f'dalek il-libnu, fik Marija edet il-fiduċa tagħha, miegħek Kristu trawem bħala raġel adult. Għaddeċ Giuseppe kun missier għalina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Għalanna l-grazzja ħnina l-koraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santo Rocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzone, Itlob għalina. Beata Addeodata Pisani, Itlob għalina. Santa Elisabetta tal-Ungarija, Itlob għalina. intom għaddesin protetturi tana. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li b'dan is-sagrament tal-ħaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li reħħitinna l-fidwa tiegħek, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Mqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-dem mażis tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispirtu Santu Parakletu, imbierek l-kbir Alla Marija Santissima, imbierek l-imqazza u Immakolata Konċizzjoni tagħha, imbierek it-tluk glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbierek San Giuseppe Arus Kassismu tagħha, imbierek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.